Il-bastiment militari Taljan Diciotti għatta l-aħħar 24 siegħa jbaħħar il fuq l-isfel il barra mill-Kosta Maltija e kif il-lejla sar magħruf illi issa se jkun qiegħed idur fid-direzzjoni ta' Pozzallo. Dan il-vapur għandu fuqu mal-520 immigrant li ġew salvati mill-ibħra Libjani. Fost l-immigranti salvati hemm dawk li kienu involuti fin-nawfraġġju ta' 12 ta' Ġunju li għadda, meta mietu 12 persuna. Fil-fatt kien il-vapur militari Taljan li salva l-bqija tal-immigranti li spiċċaw fil-baħar, l-istess vapur li bħalissa jinsab il-barra minn pajjiżna. Mhux magħruf eżatt x'inhi r-raġuni għaliex id-Diciotti għatta ħin twil baħħar barra pajjiżna, għalkemm issa kien hemm il-konferma li l-vapur se jidħol fil-port sqalli ta' Pozzallo. Quddiem din is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tibqa' jisħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiddefendi l-interess nazzjonali.